it-tobba li investigaw il-każ stabilew li l-mowt ta' Twani seħħ bejn is-6:15 u s-6:9 ta' filgħaxija. L-akkużati, Ġiġa u Leli, it-tnejn li huma qalu li dak il-ħin ma kinux id-dar. X'kienu għamlu dakinhar? Fejn kienu fil-ħin tad-delitt? Dakinhar f'xi satejn eskwart wasal Leli mix-xogħol, malli wasal kiel mbagħad imted fuq is-sodda ta' tfal, fuq is-sodda qatt jistudja għax l-għada kellu eżami. Ma wara ftit raqat. Għalli biex inqajmu ma meta mort biex inqajmu baqa' rieqed. Dejjem hekk kien jagħmilli. Imbagħad qam. Kienu qisu xi l-5 x'inqam. Għamilt ftit te u Leli ħadu. Mbagħad ħareġ. Forsi kienu xi l-5:15 jew il-5:9 x'inħareġ. X'kien qomt kienu xi l-5:30. Jaħriġt u mort naqta' xari għand il-parrukkir ta' Triq il-Difran. Fil-qorti l-parrukkir ikkonferma li Leli dakinhar mar jaqta' xaru għandu. B'dana kollu l-parrukkir kien qal li Leli mar għandu qabel il-5:30, bejn 3/4 u sija qabel. Xut ieħor fil-ġuri kien ir-raġel li kien imissu jaqta' xaru eżatt wara Leli. Dan xehet illi fil-ħin tal-5:30 Leli kien qata' xaru u hu poġġa minn floku. Iżda fejn qal li mar Leli wara li qata' xaru? X'ħeħreġ man tax-xar, mort dejt ar-roti. Hemmhekk wara ftit rajt il-mara ġejja mal-bniet. Twani ma kienx ħareġ magħhom. Jien qed impaxpax ma' żewġ teħbieb. Ftit wara reġiet il-mara bit-tfal, jien ta' tnejn morna rħitu te. Xejn ħadna t-te morna l-ora ħdejn tar-roti. Il-mara kienet għadem, anka l-bniet. Aħna ħriġna ftit wara li ħareġ Leli. Kienu skorrew il-5:30. Jien libbist lill-bniet u ħriġna. Lil-Twani għatlu biex imbagħad jilbes u jiġi ta' amana. Ma Leli ltqajna ħdejn tar-roti. Kien bil-flok ta' taħt u wara ftit għalli biex immur inġib qmis mid-dar. Tantx kelli ħabtet nerġa' nitla' u bat lit-tifla. It-tifla marret iġġib qmis mid-dar. Għax kont ħriġ bil-flok ta' taħt biss. Din it-tifla li marret iġġib il-qmis lil Leli hija l-istess tifla ta' Ġiġa li fil-qorti xedet li rat l-omiċidju jseħħ. Fil-qorti it-tifla ikkonfermat din l-istorja kollha. Ikkonfermat li hi marret lura fl-appartament biex iġġib il-qmis lil Leli. Qalet li dak il-ħin Twani kien għadu ħaj u kien qiegħed jaħsel l-art. It-tifla qalet ukoll li dak il-ħin fejn Twani kien hemm ukoll il-ġuvni li nstabu l-fingerprints tiegħu imċabsin bid-demm fuq il-washing machine. It-tifla tieħu l-qmis u toħroġ biha f'idejha. Żewġ xieda, żewġ tfajliet qalu li raw li t-tifla ta' Ġiġa ġejja bil-qmis ta' Leli f'idejha wara l-ħin tas-6:30. Jiġifieri wara li d-delitt kien diġà seħħ. Iżda fil-qorti it-tifla xedet li din l-istorja ġrat qabel il-qtil tagħha. Biex jiġi konfermat dan il-ħin, inġib Malta uffiċjal qoli tal-Istazzjon tal-Istat Taljan ir-Raj. X'għandu x'jaqsam ir-Raj ma' dan il-każ? Għandu x'jaqsam għax waħda minn dawn ix-xhieda qalet li rad din ix-xena tal-qmis ħdejn tar-roti ftit tal-ħin wara li semet is-sigla ta' programm Taljan li xxandar fuq ir-Raj. Dan l-uffiċjal tar-Raj inġib Malta biex jikkonferma fil-qorti illi dakinhar ta' qtil ta' Twani dan il-programm ta' tfal beda fil-ħin kif skedat, jiġifieri fis-6:30 ta' filgħaxija. Xhud oħra ġara ta' Ġiġa u Leli qalet li l-ħabta tas-6 ta' filgħaxija ħarġet barra u qadet bil-qiegħda. Qalet li ftit tal-ħin wara rat li Twani fil-gallerija ħaj.
Din ix-xut qalet ukoll li xi kwarta wara semet lil Twani isejjaħ lil oħtu. L-ewwel bajta b'vuċi għolja, u mbagħad b'vuċi mkaxkra, u mbagħad silenzju. Din ix-xhud qalet ukoll li kemm damet barra marat lil ħadd mill-familja ta' Twani dieħel jew ħireġ fil-kerrejja.